Minn dejjem kont nara ħafna żbalji li jagħmlu di verżjoni differenti anka fil-ġranet speċjali bħal Christmas Eve u New Year's Eve. U mhux qed nitkellem fuq xi ħadd li jieħu drink żejjetta. Jew għal-mod tal-kelma, pereżempju, jiekol x'naqri iktar mis-soltu, dak huma affarijiet żgħar. Qed nitkellem fuq żbalji illi minħabba fihom Christmas Eve u New Year's Eve nispiċċaw inħassru kollox biex ma nużawx il-proprja kelma Maltija. Fost dawn l-iżbalji hemm illi ħafna nies jagħmlu ġurnata ma jieklux dakinhar, ok, biex dik iż-żaq tibqa' ċatta. Imbagħad malli jxorbu allura drink jieħodhom mill-ewwel, u jekk is-soltu jieħdu erba' drinks, ma dawk l-istess erba' drinks li jieħdu s-soltu jkunu diġà bdew jitilqu u forsi bdew jiġaħħom l-istonku, jħossuhom ma jifilħux, eċetera, eċetera, allura dak il-lejl diġà beda imur lura sakemm ma tispiċċax anke titlaq lejn id-dar tant ħossok ħażin. Mela, number one, ara illi jekk inti se tixrob fil-għaxija. Ara illi tkun kilt qabel, mhux jikla ta' barra minn hawn illi ma li ħadd xi ħaġa tellajt kollox, però ara l-istonku mhuwiex vojt. Dik number one. Number two, żballi ħor komuni huwa li jkun hemm nies li jesperimentaw bikel ġdid meta l-ġurnata hija tant delikata u speċjali. Kulħadd jaf illi fi Christmas Eve u New Year's Eve idru nidru l-aħjar tagħna. Mela jekk inti ħadd xi jikel illi huwa ġdid għalik, illi forsi m'intix imdorrija bih, hemm ċans kbir illi inti tkun bloated. Allora f'dik il-libsa li tanti l-ektir system biex jidħol ġofija jista' jkun il tidher pereżempju minn fuqha minn żaqek. U dan ma jkunx għax pereżempju bil-fors inti qed f'dak iż-żmien tax-xahar, imma jista' jkun sempliċiment illi jkun hemm xi jikel illi ma jaqbilx miegħek u għax forsi inti ma tkunx imdorrija bih. Mela number two, tesperimentax f'daw il-ġranet speċjali għax inkella hemm ċans kbir li tkun iktar bloated mis-soltu. It-tielet waħda hija xi ħaġa importanti ħafna wkoll. Illi minkejja illi iva nifhem il-kunċett illi dak li jkun biex anka żaqna tibqa' daqsxejn iktar ċatta ħalli f'dik il-libsa tidher aħjar mhux ħa nixorbu ħafna ilma. Però ironikament jekk aħna ħankunu xi ftit jew wies dehydrated, alright, iva anka x-xorb ħajamlilna iktar ħsara mis-soltu forsi joħodna ħafna iktar malajr mis-soltu. Għaldaqstant nappellalkom illi anka meta tkunu qegħdin barra. Apparti tixorbu b'moderazzjoni dik ovvja u dik illa nisimgħu minn dik konna babies. Però ejja ngħidu illi intom għall-mod tal-kelma bdejtu bl-ewwel ħames drinks ħa biex inġib eżempju hekk. Flok ma tgħid il-ħames drinks li huma ħajkunu kollha jinna fal-mod tal-kelma vodka, ħa ngħid jiena ħa nieħu pereżempju wieħed vodka, wieħed ilma, wieħed vodka, wieħed ilma. Pereżempju, x'inhu l-iskop? L-iskop huwa li waqt dak l-alkoħol qiegħed jixxuttakom, qed jisirqilkom dak l-ilma. Bl-ilma li qed tixorbu, okej, qegħdin iġibu lura dak l-ilma li intom ikunu tkunu kliftu anka tru l-alkohol. Tajjeb importanti ħafna. Ideja tajba ħafna wkoll hija minn kelli mhux daqshekk iġenika hija ngħidu kollox, illi meta aħna qed nieħdu xi snacks, anke jekk forsi qed naqsmuhom ma' ħadd ieħor idealment, pereżempju ġibu xi platter bejniethom jekk sejrin f'xi post illi forsi hemm il-muska forsi hemm l-ikel, u mhux toqogħdu tieħdu minn daw in-nibbles. Illi min jaf kemm il-persuna qed idaħħasu ma jaf l-istess borma jogħġu l-istess plattina jew tkun xi tkun, alright? Kemm jista' jkun araw illi min qed jieħu dak l-istess platt huwa nies illi għall-inqas tafu x'ħobs jieklu kif jgħidu, dik importanti ħafna, però l-fatt li intom qegħdin tieklu waqt illi qed tixorbu qegħdin tnaqsu mill-impatt tal-alkoħol, allura qed naqsu ċans illi kif qed ngħidu tħassru dak il-lejl tant speċjali. Għax xinhu l-iskop? L-iskop għal ħafna minnha mhuwiex illi noħorġu u ma niftakru ġara billej. L-iskop huwa li noħorġu ngħidha kemm ħadna pjaċir Christmas Eve u New Year's Eve u wasalna d-dar fil-paċi u ħadna pjaċir u għadna tellgħu ritratti eċetera eċetera. Mhux l-iskop illi nagħmlu ktar ħsara milli ġejt dakinhar. Nispera daw ftit punti jagħnukom, ħankun qed nixxerja punti oħra jsimili fil-ġranet li ġejjin, ħalli iwa dal-mitt tibqgħu niftakruh for the right reasons jekk il-bambin irid. Nirtaw.